ta' 16 sena huwa l-iżgħar kandidat elett fisem il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li saru fil-25 ta' Mejju li għadda. Dan huwa Ibrahim Aquilina mill-Gargur li ġab l-iktar ammont ta' voti f'din il-lokalità. Però minħabba li liġi Maltija tgħid li biex persuna tkun eletta sindku irrid ikollha 18-il sena, Ibrahim ma jistax ikun maħtur sindku tal-Gargur, għalhekk huwa se jservi bħala kunsillier ta' din il-lokalità. Tkellimna ma' Ibrahim dwar xi fisser għalih li kien elett kunsillier fil-lokalità tal-Gargur. Bla dubju jien emozjonat ħafna ta' dan ir-riżultat li ksibt. Naħseb li hija xi ħaġa sabiħa li nkun l-iżgħar kandidat li qatt ġie elett minħabba li kienet l-ewwel elezzjoni li qastajna noħorġu. Fil-Gargur jiena ser għalkemm ġibt il-maġġoranza tal-voti u ma nistax inkun sindku, looking forward ħafna li naħdem għall-kunsill minħabba s-support kbir li għandi mant in-nies. Ibrahim appella u ħeġġeġ lil żgħażagħ oħra sabiex jagħmlu bħalu u jinvolvu ruħhom fil-politika sabiex il-kol flimkien naħdmu b'risq pajjiżna. Naħseb li għall-Partit Nazzjonalista hija xi ħaġa sabiħa li eleġġa l-iżgħar kandidat ta' 16-il sena u jidher li għalkemm forsi żgħażagħ xi kultant impinġuhom minn perspettiva negattiva, hemm żgħażagħ oħra bħali rajna f'dan l-elezzjonijiet li huma lesti li jaħdmu għal ġid tal-lokal tagħhom. Ibrahim wiegħed li se jkun qed jaħdem qatih b'risq ir-residenti kollha tal-Gargur.